Iċ-ċaqliq tal-prezz tal-fuel f'pajjiżna b'mod regolari mhux qed jirrifletti ċ-ċaqliq fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Min analiżi li saret mill-website myenergymalta.com jirriżulta li b'mod regolari jew il-prezz internazzjonali taż-żejt raħas iżda f'Malta l-prezz tal-fuel ogħla, jew minkejja il-prezz internazzjonali taż-żejt roħos, f'Malta ma kien hemm ebda ċaqliq l-isfel fil-prezz tal-fuel. Kienu 5 ix-xhur fl-aħħar sentejn fejn minkejja li l-prezz internazzjonali taż-żejt roħos, f'Malta il-prezz tal-petrol u d-diesel ogħla. Dawn huma Mejju, Awwissu, Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet u April ta' din is-sena. Fost oħrajn f'Mejju tas-sena l-oħra l-prezz internazzjonali taż-żejt roħos b'7%. Iżda f'Malta il-prezz tal-fuel ogħla b'1%. Kienu wkoll 3 ix-xhur fl-aħħar sentejn fejn minkejja li l-prezz internazzjonali taż-żejt roħos, f'Malta ma kien hemm ebda ċaqliq l-isfel fil-prezz tal-fuel. Dawn kienu Ġunju, Mejju u Ottubru ta' din is-sena. Bħal-eżempju f'Mejju ta' din is-sena l-prezz taż-żejt roħos bi 15%. Iżda f'pajjiżna ma kien hemm ebda roħs fil-prezz tal-fuel. F'xarejn oħra mbagħad Ġunju tas-sena l-oħra u Settembru li għadda, jew il-prezz tal-fuel f'Malta ola aktar minn kemm ola l-prezz taż-żejt, jew ir-roħs fil-prezz tal-fuel f'Malta kien inqas qawwi minn kemm roħos il-prezz taż-żejt.